Karl Buttigieg iben l-eks sindku tal-qala Paul Buttigieg u llum kunsillier nazzjonalista fl-istess lokal indika li kien bis-saħħa tagħhom il-ħondoq ir-Rumin ġie salvat fl-aħħar snin. Karl Buttigieg għadu wkoll kemm intgħażel mill-kap nazzjonalista Alex Borch bħala parti mill-Gozo Policy Team tiegħu. Dan anke jekk kulħadd jaf li kien is-sindku attwali laburista tal-lokal, il-kombinazzjoni wkoll jismu Paolo Buttigieg li stinka kemm felaħ għal dan il-għan fuq għexieren ta' snin. Iżjed minn hekk kellu jkun il-Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela li saħansitra biddel il-pjani lokali tal-post biex jipproteġi l-art minn kull tip ta' żvilupp għajra għal dawk ta' forestazzjoni. Issa, f'messaġġ fuq il-medja soċjali lejliet il-protesta li saret is-Sibt fil-Belt, Karl Buttigieg ipprova jitfa' xidel l-ikraħ fuq il-Gvern u indika li ħondoq ir-Rumin jinsab f'xi riskju li jintilef. Ironikament kien il-Kunsill immexxi minn missieru stess li 23 sena ilu ma kien sab l-ebda oġġezzjoni u permetta lil Gvern Nazzjonalista biex jerġa' jgħaddi l-art f'idejn l-iżviluppaturi. Fl-2006, fl-istess sena tal-akbar skandlu ambjentali, il-Ministru tal-Ambjent ta' dak iż-żmien, George Puluccino, kien biddel it-titlu tal-art minn dak ta' forestazzjoni biex ikun jista' jsiru attivitajiet turistiċi relatati mal-baħar. Fi ftit kliem tajba għall-iżvilupp.